Is-sigurtà tan-nies tibqa' priorità u se nibqgħu ninvestu fil-ħaddiema tal-forzi tal-ordni biex tissokta l-ħidma tagħhom ta' servizz u ħarsien għan-nies. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li għamel mal-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri fiċ-ċentru tal-operazzjonijiet il-ġdid tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan iċ-ċentru jinkorpora fih il-ħidma kollha mwettqa mis-soldati f'emerġenzi tal-ewwel għajnuna, salvataġġi, operazzjonijiet militari u interċezzjonijiet kontra l-kriminalità. Fil-fatt, taħt saqaf wieħed qed jiġu inkorporati 4 pilastri msejħa Joint Military Operations Center, Rescue Coordination Center, National Coordination Center u l-kontroll tat-traffiku tal-bastimenti madwar il-kosta. Il-Kaptan Keith Grishti spjega kif il-binja li kienet tintuża qabel dan iċ-ċentru kienet ilha mis-snin design u s-sistemi bdew jiqdiemu. B'differenza is-sistemi fil-binja l-ġdida jikkumplementaw lil xulxin u allura itejbu l-operat. L-ispazju kif huwa maqsum, il-persuna l-operator li jkun ġodda l-bini ħajkun qed jista' jixxejjer numru ta' informazzjoni. Din l-informazzjoni minflok tibqa' għand persuna waħda tiġi xxejjata mat-tim kollu u din tgħin biex it-tim kollu jkun aware tal-każijiet li jkun qed tieħu ssieb l-FM dak il-ħin. Għaldaqstant dan l-investiment ta' aktar minn 5 miljun euro kofinanzjati minn fondi Ewropej qed jissarraf f'servizzi ta' sigurtà tal-ogħla livell u aktar effiċjenti anke għal benefiċċju tal-familji Maltin u Għawċin. L-FM wirtet numru ta' barracks li ħafna minnhom huma għandhom 50, 60, 70 sena u dawn ovvjament illum qegħdin jiqdiemu. Allura l-investiment huwa tajjeb biex dal-bini kemm nmantnuhom kif ukoll nupgradejhom għall-użu tal-lum għax ovvjament l-użu ta' 50 sena ilu mhuwiex l-istess użu li FM ġo pajjiż modern għandha bżonn. Intant, waqt iż-żjara tiegħu fl-isfond tal-investiment infrastrutturali, il-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern kompla jinvesti fil-ħaddiema b'ftehimiet kollettivi li kienu l-ewwel tax-xorta tagħhom, kif ukoll tom id-dritt li jissieħbu f'union. Dr. Abela qal li dan il-Gvern tad-dinjità li jistħoq ilhom lil ħaddiema tal-korpi dixxiplinati u l-familji tagħhom bilan li l-poplu jkollu komunitajiet aktar siguri. U għafaħħar il-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta f'servizz li mhux biss qed jagħtu f'pajjiżna iżda anki lil minxtutna.